15-il l-għallim Malti jistgħu ma' kwalifikati biex fl-iskejjel rispettivi tagħhom immexxu l-programm hekk imsejjaħ Reading Recovery. Dan huwa programm tal-Litteriżmu maħsub għal studenti ta' 6 snin li jkun għadhom ma talmux jaqraw. Il-programm jgħin lil dawn l-istudenti jilħu l-livell mistenni minnhom fil-qari u fil-kitba fi żmien 20 ġimgħa fejn huma jkunu attendew għal madwar 100 sessjoni individwali u maħduma apposta għalihom. Tul is-sena skolastika li għadha kif spiċċat, l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu daħlet dan il-programm f'9 skejjel primarji madwar il-pajjiż biex l-għalliema jitħarġu fih. Dawn jistgħu jażlu bejn kors f'livell postgrad jew kors ieħor f'livell maġisteru li bħalissa qed issegwuh 7 għalliema oħra. Dan kollu qed isir b'kollaborazzjoni ma' University College f'Londra. Waqt li aktar kmieni din il-ġimgħa ingħata rikonoxximent mill-Gvern lill-għalliema li temew wieħed minn dawn il-korsijiet b'suċċess, il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo tkellem dwar l-importanza li nindirizzaw il-bżonnijiet individwali ta' tfal għaliex in-nuqqas ta' dan jista' jħalli effett negattiv fuq il-konfidenza tagħhom. Qal ukoll li dan il-programm qed jindirizza l-problema tal-litteriżmu minn età żgħira għaliex huwa msejjes fuq studji illi juru li iż-żmien u l-intensità tat-tagħlim tassew jagħtu r-riżultati mixtieqa. Dr. Sue Bodman, illi tmexxi l-programm ta' Reading Recovery fl-Ewropa, esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal mod kif dan il-proġett laqa' ħafna nies flimkien u ta' appoġġ kbir lit-tfal li ħadu sehem. It's an honour and a privilege to be here this morning with the new Reading Recovery teachers from Malta. They've worked so hard and the children have benefited so much. Over 8 out of 10 of the children targeted have gone from being the most struggling literacy learners to being in a classroom coping with the literacy, reading and writing activities appropriate for their age. Well done to everybody. Min-naħa tiegħu David Muscat, il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, spjega li l-għan għas-sena skolastika li ġejja hija li jkun hemm 32 għalliem li jitħarġu f'dan is-suġġett biex ħafna aktar studenti li s'issa għadhom ma talmux jiktbu jew jaqraw jingħataw l-attenzjoni li għandhom bżonn minn persuni imħarġa. Ħadu sehem minn Malta 84 tifel u tifla u minn dal-84 tifel u tifla 72 minnhom leħqu l-livell li issa m'għandhomx bżonn iktar l-għajnuna tal-għalliema komplementari. Il-pjan huwa li quddiem il-Reading Recovery jkun jista' jiddaħħal f'kull skola primarja biex hekk inkunu nistgħu nilħqu l-tfal li għandhom bżonn l-għajnuna fl-ewwel snin tal-edukazzjoni tagħhom. Idħol fuq l-għan.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq l-għan permezz ta' One Play.